Infrastructure Malta qiegħda fil-fażi finali tax-xogħlijiet biex jinbnew mill-ġdid il-breakwater l-antik u l-mollijiet fin-naħa ta' ġewwa tal-bajja ta' Witilajn. Dan huwa parti minn proġett ta' madwar 1.9 miljun euro. Il-pedamenti tal-mollijiet ma kinux baqgħu b'saħħithom minħabba 20 ta' snin li matulhom ittieklu mill-baħar u l-wiċċ tal-konkos spiċċa maqsum u mħaffer. Għaldaqstant Infrastructure Malta reġgħet bniet daw il-mollijiet b'disin ġdid u aktar sigur, inkluż ħajt li jilqa' kontra il-mowġ biex jipproteġi kemm lil dawk li jkunu qed jimxu kif ukoll il-binjiet ta' faċċata. Il-Perejt Janice Borg li hija l-kap tal-Maritime Unit tkellmet dwar l-andament tax-xogħol. Wasalna fl-aħħar xogħlijiet f'din iż-żona ta' Marsa Skala, ilna l-aħħar xhur naħdmu u bnejna mill-ġdid il-mollijiet li kellhom ħsara estensiva, kissirna wkoll il-breakwater u mbena mill-ġdid, bħalissa xogħlijiet telgħu il fuq mill-ilma u qegħdin fi stadju fejn qed isiru xogħlijiet ta' piling works biex norbtu l-istruttura ġdida mal-blat. Il-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia żar il-għan tax-xogħol flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Alicia Buġeja Sajd. Preżenti kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Ivan Falzon. Il-Ministru Aron Farrugia qal li dan l-intervent jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid ta' 140 metru ta' moll tul triq San George qrib il-Knisja Parrokjali ta' Witilajn. Dawn il-mollijiet huma popolari fost ir-residenti ta' Witilajn u dawk li jiffrekwentaw din iż-żona għall-hawn u għall-mixjiet mal-baħar.